F'temp sabiħ u sema kaħlani fl-isfond, Bormla xiddet il-libsa tal-festa tal-Immakulata Konċezzjoni iċċelebrata fit-8 ta' Diċembru. Bosta djar żejnu l-galleriji tagħhom bil-pavaljuni waqt li oħrajn tellaw il-bnadar kaħlana biex iselmu lill-patruna tagħhom. Il-qofol taċ-ċelebrazzjoni ntlaħaq bil-qudiesa solenni li saret il-ġimgħa filgħodu fit-Tempju tal-Konċezzjoni. Fi knisja armata saru ħomma b'damas aħmar, xogħlijiet ta' artiġjanat fid-depu u l-fidda u bl-istatwa tal-Konċezzjoni u jieqfa fuq is-serb li jirrappreżenta il-ħażen kienu mijiet li attendew għall-qudiesa li ġiet ikkonċelebrata mill-Arċisqof Charles Cicluna u mill-Kanonku Anton Kassar. Il-paniġierku mirqum dwar l-Immakulata Konċezzjoni ta' Patri Anton Farrugia ġie segwit b'attenzjoni kbira mill-parruċjani Bormliżi. Patri Anton qal li sa mill-qedem din il-festa tant importanti kienet tiġi ċċelebrata wkoll bi prominenza fil-Knejjes tal-Lvant. Qal li l-festa tfisser il-preparazzjoni tal-ħajja li jinħabtu wiċċna magħha ta' kuljum. L-istess bħalma Marija ħejjet ruħha għal wasla ta' Bina Ġesu. Għall-qudiesa kienu preżenti wkoll l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-Prim Ministru Joseph Muscat. Bit-temp jippermetti mijiet ta' nies inġabru għal marx tradizzjonali tal-festa u aktar tard tal-purċizzjoni tal-Immakolata ma' triqat tal-Belt Kospikwa. One News tkellem ma' bosta Bormliżi li esprimew l-imħabba tagħhom għal dan il-jum speċjali għalihom. Bormliżi Konċezzjoni hija f'demna, tipo hija xi ħaġa speċjali għalina għandna devozzjoni qawwija ħafna għaliha, għalhekk speċi ta' dan il-jum inqisu bħala xi ħaġa parti minn ħajjitna. Il-Bormliżi hija ġurnata speċjali fejn apparti l-ġurnata on the day hija festa, ma kulħadd jġemma l-lif u hekk biex kulħadd igawdiha kif jista' mal-kumplament tal-familja, mal-Bormliżi u kulħadd. Din il-festa kabret il-qima lejha wara li l-Papa Piju IX ddikjara bħala domma ta' fidi li l-Madonna twildet bla ebda dnub lanqas tan-nisel. Dan ġie ddikjarat nhar it-8 ta' Diċembru tal-1854.